Kristi Spiteri. Inti tfarraġni nistabad bik iva lilek inħobbok iva lilek irrid xemx u sabiħa dak il-moment li inti tkun tiegħi għal dejjem iva lilek inħobbok iva lilek irrid xemx u sabiħa lilek inħobb ġara ta' qalbi lilek irrid xemx u sabiħa lilek inħobb ġara ta' qalbi lilek irrid. Kristi, grazzi ħafna u proset. U tal-lim ċaħġa.